Fil-ġuri ta' Jurgen Fenek l-erba beda l-kontro eżami mid-difiża ta' Melvin Teuma, il-middleman fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia lura fl-2017 li wkoll ingħata l-maħfra presidenzjali biex jgħid il-verità. L-avukat Gianella De Marco li qed tiddefendi lill-allegat mandant fid-delitt bdiet diversi mistoqsijiet dwar każi li kellu jixed fuqhom Melvin Teuma biex ħall-proklama fosthom is-serqa mill-HSBC fl-2007. Hawn ix-xut qal li dak iż-żmien George De Giorgio kien mar għandu biex ibiddillu 60,000 euro u hekk għamel. U baqa' jsostni li hu kien involut biss wara u mhux waqt is-serqa, waqt li baqa' jgħid li l-proklama rritta fuq il-lottu klandestin u l-qtil tas-Sinjura Daphne Caruana Galizia. Mistoqsi dwar kif kien jaf li l-flus kienu mis-serqa u qal li Darren De Bono it-Topo u Alfred De Giorgio il-Fulu ridu jikru appartament għal xahar, però ma qalulux għalfejn u ma staqsix. Hawn qal li darba minnhom mar il-flet tax-ċemplulu u ridu tabib ta' żwiemel. Mistoqsi għalfejn ried dan it-tabib u qal għax kien hemm il-ħażin u kien hemm Darren De Bono bid-demm nieżel minn wiċċu. Sa dan it-tant dwar is-serqa tal-Casino di Venezia, Melvin qal li hu ma kienx imdaħħal fiha, però Darren De Bono it-Topo kien mar għandu bi $3,000. L-avukat staqsit lil Melvin jekk iħobbx jikdeb biex xut jenfasizza li le. Sa dan it-tant għambattibek bejnietom Teuma jgħid taf fuq xiex ma kdibx iżda pront id-Dr. De Marco risponditu fuq Jurgen Fenek ta' Tomas żgur għax dik biss tallimt bl-amment. Fis-seduta instema' recording bejn Melvin Teuma u Mario Tonna, ex-assistent kummissarju tal-Pulizija, fejn ix-xut jgħidlu biex jiċċekkjalu xi records ta' xi mobiles. Sa dan it-tant kien mar id-depo meta ġew arrestati l-aħwa De Giorgio biex jara kien hemm xi mobile inqabad fuq ismu. Melvin sostna li staqsa għall-għajnuna tiegħu bil-ġenn li kellu u beda jibża. Dwar Edwin Brinkat il-ġojja Melvin qal li kien qisu missieru kien jieħu ħafna pariri minn għandu. Fil-fatt kien jgħidlu biex jirrekordja u biex isemmi l-ismijiet. Qallu biex jikteb ukoll itra u jekk jiġri xi ħaġa lilu jibgħatha l-istamperija. Waqt li qal li għamilha għax kien ipoġġi fl-istess keffa lil Jurgen u lil Keith Schembri, Teuma beda jgħajjed u jirrepeti li lilu Keith Schembri qatt ma kellmu fuq l-omiċidju u kiteb bil-ġenn li kellu f'moħħu. Mistoqsi għalfejn allura implika lil Schembri x'ud dar fuq l-imħallef Edwina Grima u qalilha tista' tibgħatni l-ħabs minn issa, però Keith Schembri m'għandux jaqsam xejn. Jien biex ħadd il-proklama kelli kuntratt biex ngħid il-verità. Bil-verità jien bniedem wieħed biss nista' nsemmi lil Jurgen Fenek. U qal li beda jaħseb u jibża li Keith u Jurgen kienu f'konfuffa u se jippruvaw joqtluh. Melvin Teuma saħaq li anka għand l-Arċisqof Xikluna rid imur jikxef. Il-ġuri se jkompli il-ħamis filgħodu.